L-ewwel Bank Nazzjonali tal-Ġenetika f'pajjiżna li ħares l-agrikoltura f'pajjiżna ser ikun fl-impjant ta' konservazzjoni fiċ-Ċentru Bioteknoloġiku tal-Pjanti f'Ħallija. Minn Ġunju tas-sena d-dieħla dan il-bank mistenni jibda jservi bħala repożitorju nazzjonali li ħares il-pjanti slavaġ u l-agrikoltura kif ukoll l-użu b'mod sostenibbli tal-agrikoltura. Id-direttur ta' dan il-proġett ambizzjuż Maureen Delija spjegat li din il-faċilità ser tkun qed tiġbor fosthom informazzjoni u kampjuni tal-pjanti mingħand il-bdiewa stess sabiex jiġu preservati dawn il-pjanti indiġeni. U niġbru anke informazzjoni minn għandhom biex speċi ta' pereżempju fuq x'tirrikjedi l-pjanta, tipi ta' ħamrija, meta timmatura l-frotta affarijiet hekk. Mbagħad ukoll ħanniġbru kampjuni. Dan il-bank se jgħin ukoll fil-ħidma li qed issir madwar id-dinja fejn tidħol is-sigurtà tal-ikel. Dan apparti problemi oħra komuni li nsibu fil-pjanti fosthom in-nixfa, ħamrija mhux daqstant fertili, bidla fil-klima u mart ieħor fil-pjanti. Waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo huwa tkellem dwar kif dan il-bank ser jiġġenera u janalizza d-diversità ġenetika li teżisti fil-waqt li tagħti lokal aktar għarfien u edukazzjoni fejn jidħol il-wirt tal-pjanti nazzjonali. Ħadbiex l-iktar li dan jkun interattiv fejn għandek l-istudenti u żgħażagħ tagħna jistgħu jiġu u jitalmu barra minn hekk jagħtin iktar saħħa mid-dimensjoni internazzjonali u Ewropew. Hemmhekk issa nistgħu nagħmlu bdil ta' idejat mal-barranin u bekk iktar nkunu konxi, iktar jkollna għarfien ta' dis-sitwazzjoni. Preżenti għad tnedija kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi li spjega kif dan huwa proġett li qed isir frott fondi Ewropej. Dan huwa proġett li huwa finanzjat permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea li bihom se jkun qed jitħallas l-apparatu l-bidu ta' tħaddim tiegħu. L-iskop ta' dan il-Gene Bank huwa li nippreservaw dak li tatna n-natura, il-wirt li tatna n-natura f'dak li għandu x'jaqsam ma' pjanti endemiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.